Matul is-sena li għaddiet, bosta reġu kienu mxenqin u waċċana għal kunċert annwali tal-orkestra. Madankollu minħabba l-pandemija dan ma kellux ikun. Saħansitra din is-sena ħafna kienu xettiċi jekk l-orkestra u se jerġa' jsir minħabba l-pandemija. Madankollu mhux biss din is-sena l-orkestra irritorna iżda irritorna bil-kbir. Fil-fatt għal dan l-ispettaklu ta' mużika rock blajnuna wkoll tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta għall-edizzjoni ta' din is-sena attendew aktar minn 5,000 ruħ f'żewġ irjieri separati mill-isbaħ. Times Like These kienet it-tema ta' Orkestra 2021 u dan bil-ħsieb li tirrifletti iż-żmien li għaddew minnhom l-artisti u l-Malta Community Jazz Fund minħabba il-COVID-19. Aktar minn 20 kantant u 50 mużiċist kienu preżenti biex iqajmu il-briju fost l-udjenza. Sforzi l-miżuri li mitigaw it-tixrid tal-każijiet ta' COVID-19 minħabba li min jattendi kellu jibqa' bil-qiegħda dan wassal biex l-organizzaturi ħasbu f'repertorju ta' mużika differenti minn tas-soltu. B'hekk il-mużika imħalta Marok ġiet apprezzata ħafna iktar. Dan fil-waqt li żewġ serati ġew applikati il-kunċetti ta' bubbles f'każ ta' każ pożittiv ta' COVID-19. Tul is-serati taħlita ta' artisti lokali jinaqdu fuq il-park tal-orkestra u li ħafna minnhom m'għandhom bżonn l-ebda introduzzjoni. Dawn inkludew lil Ozilino, Klinsman, Matthew James, Petra u New Victorians fost ħafna oħrajn. Waqt il-kunċert spikkat ukoll il-partiċipazzjoni tal-udjenza fejn fost oħrajn dew ikantaw u jċaxpu mad-diska We Will Rock You. Fost il-mistiedna distinti attendaw koll il-President ta' Malta George Vella li esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal din l-attività imtella b'tant suċċess u b'kawża tajba. Dan hekk kif bħal kull sena l-orkestra sar bris il-Malta Community Jazz Fund fejn fi żmien bħal dan tkun fi bżonn kbir ta' appoġġ sabiex tkompli tgħin lil dawk li jkunu qed jaffaċċjaw martrari bi bżonn ta' kura barra minn xtutna.